Meta impjegat ikollu jaħdem is-sibt u l-ħadd, il-paga żgur ma tiżdidlux b'10,000 € fix-xahar daqskemm ħa Robert Abela, paga bombastika li Abela akkwista mill-Awtorità tal-Ippjanar qabel ma sar mexxej tal-Labor għal xogħol li qabel ma daħal għalih kien hemm ħlas ta' 7,000 € li sploda għal 17,000 € fix-xahar. Fuq il-medja soċjali ħafna stqarrew li mhux tab xejn li Robert Abela mhux iħoss il-polz tal-poplu dwar l-għoli tal-ħajja, mhux tab xejn li l-Prim Ministru huwa kompletament maqtuħ mir-realtà tan-nies meta lil ħaddiema ingħatawlhom biss il-175 tal-kola. NetNews tkellem ma' numru ta' persuni, buħut minnhom ma jiddejqu xejn jgħidulna kif jaħsbuha dwar din l-aħħar storja xokkanti li f'nofsa hemm Robert Abela. Taf x'għedtilha l-mara jien li naqla f'sentej meta kont naħdem ġifieri fl-AFM u jaqlaħhom f'xahar. Kieku taqla 17,000 fix-xahar x'tagħmel l-ewwel ħaġa? X'na, insomma, ma nafx nagħmel forsi nsifer. Kieku taqla paga ta' 17,000 fix-xahar x'tagħmel? Għana tista' tagħmel ħafna affarijiet bihom u m'għandix idea bħalissa x'nagħmel. L-assa kikun stifer kull xahar. Ġileq lajthom 17,000 fix-xahar. Għas-sena, bil-kemm naqra 10,000 sena, sapura 17. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu ġustifika l-paga ta' 17,000 € fix-xahar għaliex qal li kien jaħdem fil-weekend. Konna naħdmu sigħat mhux mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt dejjem u kien hemm okkażjonijiet fejn saħansitra tħallna biex nagħmlu x-xogħol tal-Awtorità tal-Ippjanar fil-ħdud ukoll. Kommenti li ħolqu rabja enormi fuq il-medja soċjali, speċjalment fost il-ħaddiema li jaħdmu sigħat twal anke is-sibt u l-ħadd u li għall-għoli tal-ħajja ingħataw 175 mill-istess persuna li qala 17,000 € fix-xahar minn flus il-poplu li qed jaffaċċjaw żieda fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi. Il-Prim Ministru 17,000 fix-xahar kienet jaqla qabel sar Prim Ministru minn flus il-poplu u qal għax kien jaħdem is-sibt u l-ħadd. Inti ġieli ħdemt is-sibt u l-ħadd toqlajthom? Aħna li Taħdem is-sibt u l-ħadd u hekk? Le, insomma, kont naħdem. Ma mhux is-sibt u l-ħadd. Le. Inti kont taħdem is-sibt u l-ħadd? Ejja, Ġieli ħdemt. u kammil darba ħem s-sibtuħat. Imma ma qlaj 17,000. Ta' sejajtek seja u nofs. U kieku ma kieku taqlaħħom, x'tix tagħmel l-ewwel ħaġa li tagħmel? Ma fejt tifla u, noqgħod insifer. U jibqalek il-bqija. l-elf madija santa asqad ma naħalmuha sijab daw ektelaw ħijjata biex jikwestaw il-liri u maħijjata mhux bħalna. Ma naqsux ukoll il-kummenti fuq Facebook b'ħafna jgħidu li dawn il-flus li daħħal Abela kienu pasta żgħata. Uħud qalulu li ma jafx jistħi li għadu qed jaħbi returns tat-taxxa u li l-Labor l-onorarja kien jara żejda. Oħrajn b'mod sarkastiku qalu li kienu lesti jġibu l packed lunch kieku kienu jafu li Abela kienet jaħdem anke l-ħadd.